Raġel ta' 47 sena mis-Siġġiewi ngħata sentenza sospiża wara li fil-qorti ammetta li assista biex persuni minn pajjiżi terzi jibdew jgħixu f'Malta legalment u li dan sar b'dikjarazzjonijiet folozz mal-awtoritajiet. Il-każ huwa marbut mal-investigazzjoni dwar il-ħruġ ta' permessi ta' residenza li ngħataw mill-Aġenzija Identità, aġenzija li dwarha l-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jitkellem u jitfa' dawl rigward il-mod kif qed isiru l-affarijiet. Fil-qorti l-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Carl Roberts spjegat li fil-jiem li għaddew ġew arrestati diversi persuni relatati ma' kuntratti tal-kera folozz biex b'mod illegali jaġevolaw persuni li ġejjin minn pajjiżi li mhumiex fl-Unjoni Ewropea. Fost dawk involuti kien hemm Anthony Attart li fuq l-indirizz personali tiegħu kienu reġistrati qatt ta' persuni barranin, possibilment disa. Dawn kienu mniżla fuq ir-residenza tiegħu bl-iskop li jkunu jistgħu jakkwistaw il-permess biex jgħixu f'Malta. Quddiem il-Maġistrat Nadine Lija ntqal li l-akkużat kien saħansitra waħħal xi letterboxes b'isem ta' dawn il-persuni li suppost kienu qegħdin joqogħdu hemm biex kull korrespondenza għalihom mill-Aġenzija Identità tkun tista' tintefa' fihom. Il-prosekuzzjoni spjegat li Attart ikkopera mal-Pulizija biex jeda tiegħu tkun kruċjali fil-każ biex fi żmien li ġej jitressaq is-suspettat ewlieni f'dan iċ-ċirku kriminali. Hawn il-prosekuzzjoni suġġeriet sentenza sospiża għal raġel bid-difiża taqbel ma' dan. Wara li semmet is-sottomissjonijiet kollha l-qorti sabat lil Attart ħati u kundannatu sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin.